Insellimlek Charmaine, insellem it-telespettaturi kollha ta' Net Television u hekk wasanna fis-serata finali fejn issa ħankunu qegħdin nintellaw l-erba' premijiet li huma l-aktar prestiġjużi ngħidu hekk f'din il-Lotterija Indipendenza. Kif tafu tul din il-ġimgħa minn nhar it-tnejn li għadda konna qegħdin nintellaw l-ewwel ftit premijiet ta' din il-lotterija b'kollox għandna total ta' 64 premju f'din il-lotterija ta' din is-sena u s'issa tellajna f'dawk il-premijiet li kienu jikkonsistu fil-vjaġġi bil-Virtu Ferries, tickets lejn Pozzallo u lura lejn Malta, grazzi dejjem lill-Virtu Ferries, kif ukoll weekend breaks ġewwa it-Topots Hotel il-Awra. Issa imiss li minn hawn ftit tal-ħin ieħor intellaw il-vouchers tal-Eurotours għall-vjaġġar kif ukoll il-karozza mini valur ta' 23,500 euro. Iżda qabel ma nagħtu bidu għat-tluħ ta' din il-lotterija, ħdejja għandi s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli li nixtieq ukoll il-komment tiegħek wara isu madwar xarej 3 xhur illi jenna naħdmu fuq din il-lotterija fl-aħħar wasal dan il-moment ħafna nies parteċipaw ukoll u sabiħ illi issa nassistu dal-moment. Dubbi daw kollha li parteċipaw qegħdin jistennew ħajaraw mir-rebaħ dan il-premju sabiħ u xek ta' din il-karozza mini. Għalina Lisa din hija attività oħra mill-ħafna li nagħmlu ta' fundraising illum kif wieħed jista' jifhem il-partiti politiċi li jaħdmu mod iktar professjonali li allura l-ispejjeż tagħhom dejjem jiżdiedu aħna bħala partit. Irridu wkoll nagħmlu dan, irridu waslu l-messaġġ tagħna, allura l-ewwel ma nagħmlu nirringrazzja l dawk in-nies kollha li pparteċipaw f'din l-lotterija manki fl-attivitajiet l-oħra kollha li nagħmlu ta' fundraising. Huma b'dak il-ftit mingħand il-ħafna nkunu qegħdin nistgħu nkomplu nagħmlu l-attività tagħna hawnhekk qegħdin fid-dar ċentrali fejn aħna nfasslu il-ħsibijiet tagħna bħalissa għadna kemm spiċċajna sessjoni oħra dal-għodu ta' Kunsill Ġenerali għadha nagħlqu l-Kunsill Ġenerali dokumenta ħafna ħsieb illi nkunu qed naħdmu fuqha imma mingħajr il-fondi neċessarji żgur ma nkunux nistgħu nimxu. Allura jiena fil-waqt nirringrazzjakom nawguralkom ovvjament li tkunu fost ir-rebbieħa anki l-lejla. Għanna wkoll magħna David Camilleri, teżorier tal-Partit Nazzjonalista. David, din hija waħda fost diversi inizjattivi illi jgħinu wkoll il-Partit Nazzjonalista biex jiġbor il-fondi tiegħu ħalli jkun jista' ikompli bil-ħidma tiegħu x'hekk. Ekku, kif qal Clyde, nirringrazzjaw il-kull min ipparteċipa kemm f'din il-lotterija, kemm fl-attivitajiet kollha li jagħmel il-partit. Resqin ukoll issa l-maratona ġbir ta' fondi ta' Diċembru illi hija attività importanti ħafna l-partit biex inkunu nistgħu niffinanzjaw dik li hija l-ħidma tagħna ta' matul is-sena, hija waħda minn 4 maratoni li nagħmlu matul is-sena. Nieħu l-okkażjoni wkoll biex nirringrazzja il-minen fir-rigali. Ġifieri ovvjament mingħajr l-għajnuna tagħhom tkun iktar diffiċli biex issir din il-lotterija. U anki grazzi lil dawk in-nies li jagħtuna feedback. Ġifieri aħna ikun hemm ħafna kummenti fuq ir-rigali, fuq id-data, fuq il-mod kif aħna nwasslu l-biljetti għand in-nies. Aħna kif jaf Clyde aħna nieħdu l-feedback ta' kulħadd wara nagħmlu l-analiżi naraw x'jagħmel sens biex neħdu deċiżjonijiet dejjem għall-aħjar għal dak li tkun il-lotterija tas-sena d-dieħla. Tajjeb, grazzi ħafna David, grazzi ħafna Clyde, ħankunu qegħdin issa nassistu għat-tluħ tal-lotterija. Magħna bħal kull ġurnata li kellna tul din il-ġimgħa meta kellna t-tluħ tal-biljetti għaw ukoll Gaming Inspector, grazzi mibgħu talina wkoll mill-Gaming Authority, mill-Malta Gaming Authority. Mela nitlob lil Roberto biex idawar ftit l-urna ħalli attenta mill-handle. Ħalli ovvjament nkunu nistgħu inħawdu ftit il-biljetti. Awguri minnaħa tagħna. L-ewwel premju li ħankunu qegħdin intellaw hija l-karozza. Karozza mini grazzi lil Muscat Motors valur ta' 23,500 euro. Mela. Issa. Hekk. Okay? Mela. Skużawni, ma li daqsej diffiċli biex niftaħa, mela. Awguri il-daw kollha li parteċipaw u grazzi mill-ġdid tal-li parteċipajtu f'din il-lotterija. Mela, il-karozza mini
ser tmur għand is-sur Vella bin-numru tal-mobile jispiċċa 581. Awguri is-sur Vella illi rebaħ il-karozza Mini valur ta' 23,500 euro. Ħammorru issa biex intellaw it-tieni premju. It-tieni premju huwa dak ta' voucher għall-vjaġġar grazzi lill-Eurotours valur ta' 2,500 euro. Mela. U t-tieni rebbieħa tagħna hija is-Sinjura Kannataċi bil-numru tal-mobile jispiċċa 139. Ħanaddu għat-tielet premju. U t-tielet biljett rebbieħ imur għand is-sur Gaffiero. Bin-numru tal-mobile jispiċċa 646, it-tielet premju jikkonsisti voucher ta' 1,500 euro għall-vjaġġar grazzi dejjem lil Eurotours. Ir-raba premju li għandna huwa l-aħħar biljett rebbieħ tagħna għal din is-sena li ħajrbaħ 500 euro voucher mingħand il-Eurotours. Ser imur għand is-Sinjura Da Battista. Bin-numru tal-mobile jispiċċa 874. Mela, dawk huma il-biljetti rebbieħa, dawk huma hekk ukoll ħankunu qegħdin nagħlqu rebbieħa kollha illi kellna din is-sena. Nfakkarkom 64 premju f'din il-Lotterija Indipendenza. Grazzi mill-ġdid tal-li parteċipajtu, grazzi lill Gaming Inspector kif ukoll lis-Segretarju Ġenerali u lit-Teżorier. Awguri mill-ġdid.